Għaddew 5 tim minn meta l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech u d-Deputat Nazzjonalista Adrian Delija ippreżentaw denunzja lill-Kummissarju tal-Pulizija dwar il-każ ta' Vital Su Stewart. Iżda s'issa Angelo Gaffa baqa' m'għamel assolutament xejn. Din hija l-ewwel darba fl-istorja politika ta' pajjiżna li 8 politiċi, inklużi il-Prim Ministru attwali Roberta Bela u l-eks Prim Ministru Joseph Muscat, tresqet fil-konfront tagħhom denunzja dwar reati gravi bħal frodi, korruzzjoni, tixħim, abbuż ta' poter, ħasil ta' flus u dikjarazzjonijiet folot. Waqt konferenza tal-aħbarijiet li saret mill-kelliem tal-Partit Nazzjonalista tal-Ġustizzja Carola Aquilina u l-kelliem mal-intern Joe Giglio fisem il-Partit Nazzjonalista ġie spjegat kif il-Kummissarju qed jibqa' ċas quddiem dawn il-fatti xokkanti, każ li fih hemm involuti numru ta' politiċi, investituri u anke diversi kumpaniji. Aħna nistennew illi l-Kummissarju tal-Pulizija jibgħat għal dawn in-nies u jibda jinvestiga. Aħna nistennew illi jekk vera m'għandu xejn xjaħbi, Roberta Bela jmur min jeddu għand il-Kummissarju tal-Pulizija, joffrilu d-dokumenti kollha, joffrilu l-informazzjoni kollha, jissoġġetta ruħu għal din l-investigazzjoni u miegħu jieħu wkoll lil sħabu, jieħu lil Joseph Muscat, jieħu lid-Deputat Prim Ministru Chris Fern, jieħu lill-Ministru Clyde Caruana, jieħu l-eks Ministru Chris Cardona, jieħu lill-Professur Edward Cicluna, jieħu lil Kate Xkembri miegħu kollha nies illi kienu involuti f'dan il-każ u għandhom iġorru ir-responsabilità. Id-Deputat Joe Giglio minnaħa tiegħu qal li l-poplu Malti Wawċi spiċċa jħallas għal dak li Gvern Laburista għamel bi frodi u qal li l-Kummissarju tal-Pulizija għandu jibda jinvestiga wara li hemm provi ċari ta' dak li sar mill-Gvern ta' Roberta Bela. Fejn qed jirriżultanna illi il-pajjiż tagħna tilef daqstant miljuni mit-taxxi tagħna illi jekk hemm persuni li effettivament huma responsabbli għal dan l-emil kriminali jiġu investigati u jitresqu il-qorti sabiex iwieġbu ta' emilhom. Dan huwa dover tagħna bħala oppożizzjoni, dan huwa dover tagħna bħala Partit Nazzjonalista għaliex dak li rajna fil-kuntratti tal-isptarijiet, dak li tallimna u konfermana mis-sentenza tal-qorti huwa ta' bilħaq ta' għajb. U allura din hija sitwazzjoni fejn il-Kummissarju tal-Pulizija qed jerġa' jiġi imsejjaħ biex jagħmel dak illi fl-aħħar mill-aħħar huwa d-dover tiegħu illi jagħmel. F'dan id-dil li ġie ddikjarat null mill-qorti, il-poplu nsteraq xejn anqas minn 400 miljun euro, flus li setgħu faċilment marru biex isir investiment veru favur il-pazjenti u l-ħaddiema fil-qasam tas-saħħa. Iżda minflok dawn il-miljuni marru f'dik li l-Partit Nazzjonalista qed isejħilha l-akbar frodi wara li l-qorti stess ikkonkludiet li l-ftehim mal-Vital Su Stewart kien fraudolenti.